Malta uffiċjalment se tkun fit-tmun tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Koperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Dan hekk kif matul l-2024 Malta se jkollha l-Presidenza ta' din l-akbar organizzazzjoni reġjonali għas-Sigurtà u l-Koperazzjoni. Dan wara li fil-laqgħa ministerjali tal-OSCE li saret fil-Maċedonja ta' fuq kien hemm deċiżjoni unanima li jfisser li kien hemm qbil bejn is-57 pajjiż mill-Ewropa, l-Amerka u l-Asja li jinsabu membri ta' din l-organizzazzjoni. Din turi il-fiduċja b'saħħitha li għandha Malta fil-fora internazzjonali. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet wara jumej tal-laqgħat mill-Chairperson-in-Office tal-OSCE Bujar Osmani, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Maċedonja ta' fuq. All participating states have agreed that Malta is the new chair for next year. Fl-istess konferenza l-aħbarijiet tkellem il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti Borġ li tenna l vot unanimu juri il-kooperazzjoni li hemm f'din l-organizzazzjoni waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali. The unanimous vote by all the 57 countries is a testament to our joint commitment to continue strengthening our organization and to ensure that despite all the challenges we are currently facing, we ensure that this organization remains robust. F'dan id-diskors il-Ministru Borġ tenna li Malta temmen fil-valuri tal-paċi u dialogu. Il-Ministru Borġ tenna li għandu jkun hemm il-waqfien mill-ġlied fejn sostna li għandha tintemm il-gwerra fl-Ukrajna. We must focus on ending war and conflict. Russia's war of aggression against Ukraine must stop. Mill-ewwel ta' Jannar li ġej, iċ-Chairperson-in-Office tal-OSCE se jkun il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Borġ. B'reazzjoni fuq il-medja soċjali, il-Prim Ministru Roberta Bella sostna li l-komunità internazzjonali tista' sserraħ fuq Malta bħala aġent kredibbli għad-dialogu fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali. Intqal li l-Gvern Malti huwa onorat bid-deċiżjoni unanima li kollha l-Presidenza tal-OSCE. Dr. Bella sostna li ċ-Chairperson-in-Office tal-OSCE s-sena d-dieħla Borġ se jkun qed imexxi l qudiem il-prinċipji favur id-dialogu u l-paċi. Fit-tmum tal-Presidenza tal-OSCE is-sena d-dieħla kellu jkun hemm l-Estonja, iżda r-Russja u pajjiżi oħrajn pro-Russi oġġezzjonaw. Kien fil-bidu ta' Novembru li għadda meta pajjiżna ġie affiċinat biex is-sena d-dieħla imexxi l-OSCE. U nhar it-tnejn li għadda il-Kumitat Permanenti ta' din l-organizzazzjoni rrakkomanda isem pajjiżna għall-Presidenza is-sena d-dieħla.